Xaret mewwija fi żmien l-Arab jew l-għolja xi berras aktar il-quddiem. Din hija l-peniżola li fuqha hemm is-sisien tal-belt kapitali tagħna, il-belt li fiha inkitbet l-istorja. Sa mill-miġja tal-kavallieri kienu jeżistu pjanijiet biex tinbena belt ġdida. Fil-fatt l-Ordni ta' San Ġwan kien ħejja pjanti li fiha kellu jibni dik li kienet se tissejjaħ Nuova Città. Matul l-assedju qalil tal-1565 fil-ponta tal-għolja xi berras kien hemm il-Forti San Tirmu li swiet mitqlu deb għall-Ordni ta' San Ġwan. 6 xhur wara s-sajf imdemmi li għaddiet minnu Malta waqt l-assedju tqiegħdet l-ewwel ġebla għall-Belt Valletta. Il-Gran Mastru ta' dak iż-żmien Jean Parisot de Vallet ġab il-fondi mislaten Ewropej fosthom il-Papa Piju V li kien hu li ħallas lil Perit Franġisku Lapparelli biex jindisinja il-belt. L-isem uffiċjali li ta' l-ordni lil-Belt Valletta kien Humulissima Civitas Valletta. Sa 5 snin wara it-tqejjid tal-ewwel ġebla, l-Ordni ta' San Ġwan ċaqlaq il-konventu tiegħu mill-Birgu għall-belt. Fi kliem ieħor issa il-Belt Valletta saret iċ-ċentru amministrattiv tal-Gżira. Tul is-snin fost l-oħrajn permezz tal-Perit Ġrolormu Kassar, il-belt ingħatat il-karattru arkitettoniku manerista. Biżmien il-barokk beda jispikka biex illum il-Belt Valletta hija meqjusa bħala belt barokka. Fl-1775 il-Belt Valletta kienet iċ-ċentru tar-ribelljoni. Dun Gaetan Mannarino u sħabu irvellaw kontra l-ordni immexxi mill-Gran Mastru Ximenes. B'dak magħruf bħala l-irvel tal-qassisin ġie newtralizzat f'kemm trott salib, il-Belt Valletta għaddiet minn episodju storiku ieħor meta wara aktar minn 2 seklu u nofs ta' ħakma mill-kavallieri ġew il-Franċiżi. Napoleon Bonaparte rifes il-Belt Valletta quddam sittijiem f'Palazzo Parisio u minn hemm embarka fuq numru ta' riformi li wħud minnhom ma rawx id-dawl minħabba li f'qasir żmien il-Maltin qamu kontra l-Franċiżi. Matul dak imsejjaħ bħala l-imblokk kontra l-Franċiżi, il-Belt Valletta kienet fiċ-ċentru ta' dan kollu. Ġol belt numru mdaqqas ta' Maltin inqabdu hemm bil-Franċiżi msakrin wara l-bibien u ma ħallewx il-folla rrabjata barra l-bib tal-bombi tidħol ġewwa. Fost l-oħrajn kien hemm Michiel Anton Vassalli li spiċċa tkeċċa mill-belt filwaqt li Dum Michiel Scerri u sħabu pruvaw jibdew irvel minn ġewwa u nqabdu fil-fatt jippjanaw dan u ġew maqtula. Fl-1800 il-Belt Valletta rat il-bidu ta' ħakma ġdida. L-Ingliżi li kienu għadhom kemm ġew jagħtu l-għajnuna lil Maltin waqt l-imblokk kontra Franċiżi daħlu l-element arkitettoniku tan-neoklassiku fil-kapitali tagħna. Taħt l-Ingliżi il-Belt Valletta u l-inħawi taż-żewġ portijiet kienu parti integrali mill-attività ekonomika ta' pajjiżna. B'ekonomija fortizza, jiġifieri niddependu mid-deċiżjonijiet eżekuttivi tal-ħakkiem, il-Belt Valletta għaddiet minn żviluppi kbar. Fl-1883 ġie introdott is-servizz tal-ferrovija li għaqqad il-belt antika tal-Imdina mal-ġdida, il-Belt Valletta. Il-bini tal-breakwater fil-bidu tas-seklu 20 kien proġett li ġenera xogħol u tema bosta familji fil-belt, filwaqt li l-irvel tas-7 Ġunju kien episodju iswed ieħor li rat il-Belt Valletta. Dakinhar is-sibt 7 ta' Ġunju tal-1917 kienu nqatlu 3 Maltin, Wenzu Dyer, Manuel Attard u Giuseppe Bajada. L-għada il-folla reġgħet daħlet fil-belt u ntlaqat Carmenu Abela li miet 8 ijiem wara. Sentej wara s-7 Ġunju, il-kapitali rat il-ftuħ tal-ewwel Parlament Malti. Fis-sala tal-arazzi fil-Palazz il-Belt, il-Gvern Malti magħruf aħjar bħala is-self-government moti mis-seta tal-Kostituzzjoni tal-1921 beda jgħaddi l-ewwel leġiżlazzjonijiet. Għaddew kważi 20 sena u t-tieni gwerra dinjija u l-bombardamenti bl-aħniena tal-ajruplani Taljani u Ġermaniżi ġraw l-aktar fil-kapitali tagħna. Il-Belt Valletta sofrit ħafna matul il-gwerra, batta bini fosthom it-Teatru Real u l-Berġa ta' Auvergne iġġarfu. Fil-25 ta' April 1942 fi Pjazza San Ġorġ bħala turija ta' apprezzament għal qlubija tal-poplu Malti Wawċi, Malta ingħatat il-George Cross. Wara t-tieni gwerra dinjija, il-Belt Valletta komplet tieħu s-sura moderna, biss l-istil barokk baqa' evidenti. Malta tgħaddi minn żviluppi politiċi koloriti ferm, finalment pajjiżna sar sovran.
Għalkemm iċ-ċerimonja prinċipali tal-indipendenza ma saritx fil-belt kapitali, il-Belt Valletta xorta għexet parti minn din il-kisba storika. 10 snin wara fil-gallerija tal-Palazz il-Belt xiref l-ewwel kap ta' Stat Malti, Sir Anthony Mamo. Fil-Belt, Malta ġiet dikjarata Repubblika biex fl-ewwel ta' Mejju tal-2004 il-Belt Valletta kienet fil-qalba tal-festi li saru biex jimmarkaw is-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea.